Bil-mod il-mod, is-soċjetà bdiet risqa għas-sena 1971, sena li fiha kellu jiġi ċelebrat bil-kbir l-10 anniversarju. Iżda din is-sena tibqa' magħrufa mhux biss għall-anniversarju tal-10 snin, iżda wkoll għall-bdil fit-triq tal-proċessjoni ta' San Filip. Sal-1970, il-proċessjoni ta' San Filip kienet tgħaddi biss mit-toroq l-antiki tar-raħal, ma kienx tgħaddi mit-toroq il-ġodda li kienu infetħu fil-qalba tar-raħal fosthom triq Xortino u Vjal il-Ħelsien. Minħabba fekk, l-Arċipriet Lawrenz Kakija fil-festa tas-sena 1970 għadda l-proċessjoni bi prova mit-toroq il-ġodda li kienu ġew proposti. Iżda peress li l-idejat xorta baqgħu differenti u ħadd ma rid jassumi responsabilità għal bdil tat-toroq, id-deċiżjoni tħalliet f'idejn il-poplu Żebbuġi permezz ta' referendum li ġie msejjaħ mill-Knisja Arċipretali fi frar tal-1971. Ir-referendum sar u ntrebaħ minn dawk li xtaqgħu li t-triq tinbidel bil-każin 12 Mej fuq quddiem net. Hekk kif ġie mħabbar, dan ir-riżultat għam ferħ kbir fil-membri tal-każin u saru diversi ċelebrazzjonijiet spontanei. Bekk bis-saħħa ta' dan ir-referendum, fl-1971 il-proċessjoni bl-istatwa monumentali ta' San Filip għaddiet minn quddiem il-każin 12 Mej u ġiet milquha b'ferħ u briju kbir. Dan il-ferħ, dan il-briju għadu jidher ta' kull sena. Hekk kif l-istatwa ta' San Filip tasal fejn il-każin tal-banda 12 Mej, il-każin tal-festa ta' San Filip. Din rebħa qawwija u bis-suċċessi miksuba f'kull qasam, il-każin 12 Mej kien lesta biex jiċċelebra bil-kbir l-10 anniversarju mit-twaqqif tal-każin u tal-banda 12 Mej. F'dan l-anniversarju, il-Kumitat, flimkien mal-membri, xtaqgħu wkoll li jikkonsagraw il-każin lill-qalb imqazza ta' Ġesu u ta' Marija. Dawn il-festi laħqu l-qofol tagħhom nhar il-Ħadd 2 ta' Mejju tal-1971 meta filgħaxija l-banda 12 Mej esegwit programm taħt id-direzzjoni tas-Sur Manstamanti Attard. F'nofs dan il-programm sar diskors tal-okkużjoni mill-President is-Sur Joe Attard u wara seħħ avveniment importanti li kien il-preżentazzjoni ta' bandalora artistika. Is-sena 1977 spikkata għal 3 avvenimenti importanti. L-ewwel tnejn nistgħu nsejħulhom rebħiet illa li xinkisbu wara ħafna bsaten fir-ruti. L-ewwel rebħa hija meta fil-proċessjoni bl-istatwa ta' Kristu l-Xoxt fl-1977 daqqet il-banda 12 Mej. Dan wara li s-sena ta' qabel ħarġet l-ewwel proċessjoni tal-Xoxt mingħajr l-ebda banda. It-tieni rebħa kienet meta fil-festa ta' San Filip tal-istess sena sar għall-ewwel darba il-marċ ta' filgħodu bil-banda 12 Mej. Avveniment importanti ieħor kien meta f'Awwissu tal-istess sena il-banda 12 Mej ġiet mistiedna mill-banda ċittadina Leone sabiex iddoq fil-festa popolari ta' Santa Marija fil-Belt Vittoria ta' Għawdex, servizz li l-banda 12 Mej għadha tagħmel sal-lum. Fl-1977 ukoll, il-kittieb Frans Ammut inħatar il-President il-ġdid tas-soċjetà wara li temm il-presidenza tiegħu l-ewwel President, is-Sur Joe Attard. L-aħħar rebħa, l-aħħar akkwist tal-festa ta' San Filip għas snin 70 kien meta fl-1979 sara l-ewwel darba fil-festa ta' San Filip il-marċ tal-ewwel tridu mill-banda 12 Mej u bekk il-festa komplet iktar dejjem tikber. Wara l-presidenza ta' Sur Frans Ammut, is-Sur Filip Zammit, wara 15 sena segretarju, inħatar it-tielet president tas-soċjetà. Fl-1980 twaqfet is-sezzjoni nisa, presseduta b'Sinjorina Filippa Attard. Is-snin 80 bdew bi proġett kbir fil-każin, l-Arkivju għall-Mużika.
Dan l-arkivju, desin ta' Carmelo Kirkop u xogħol fl-iskultura ta' Lawrence Briffa, sar bl-inizjattiva ta' Rocco Caruana, Giuseppe Micallef, Nino Micallef u oħrajn. Dan l-arkivju ġie inawgurat waqt il-programm mużikali tal-Festa ta' San Filip tal-1980. Wara 20 sena surmas tal-banda, surmas ta' Manti Attard fil-programm mużikali tal-Festa ta' San Filip tal-1981 ċeda il-bakketta tiegħu tal-banda 12 May l-surmast Henry Camilleri. Ir-raba president li mexxa lis-soċjetà fis-snin 80 kien is-Sur Ronald Saliba li jinħatar president fl-1982. Fis-sena 1986, il-każin 12 May taħt il-presidenza ta' Sur Ronald Saliba iċċelebra bil-kbir il-25 sena mit-twaqqif tiegħu. L-ogħla entitajiet mużikali kienu ħadu sehem f'din l-okkażjoni. L-Orkestra Nazzjonali kienet tat sehem f'serata ta' mużika u letteratura u l-banda tal-Forzi Armati ta' Malta kienet għamlet marċ u programm f'Ħażebbuġ. Saru diversi attivitajiet soċjali u kulturali u ġew ppreżentati diversi rigali lis-soċjetà. Il-qofol tal-festi intlaħaq nhar is-Sibt, 7 ta' Ġunju, meta il-banda 12 May taħt id-direzzjoni tas-surmast Henry Camilleri esegwit programm mużikali kbir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta, is-Sinjorina Agata Barbara, u fil-preżenza tal-ora awtoritajiet ekklesjastiċi u ċivili. F'din l-okkażjoni, il-President ta' Malta kifet lapida kommemorattiva. F'Novembru tal-1988, il-perit Nicholas Gregg inħatar il-ħames president tas-soċjetà wara li temm il-presidenza tiegħu is-Sur Ronald Saliba. Dan il-president mexxa lis-soċjetà fis-snin design meta sar il-bini l-ġdid li kabar il-każin bid-doppju. Fil-fatt, nhar il-ġimgħa 12 ta' Mejju tal-1989, quddiem in-Notar Ċelja ġie ffirmat kuntratt ta' xiri bejn il-każin 12 May u is-Sur Paul Asha. Dan il-kuntratt, il-każin xtara id-djar numru 13 u 14 fi triq l-Isqof Caruana. Wara il-festa ta' San Filip tal-istess sena beda it-twaqqih ta' dawn id-djar u flokhom telet binja bħala estensjoni mal-każin eżistenti. Ix-xogħol ta' din l-estensjoni sar volontarjament minn dawk il-membri ħabbrika l-aħwa Fredu, Tony u Jimmy Aġus, Joseph Micallef flimkien ma' Lippo Kassar. U issa sinjuri għal darb'oħra, il-banda 12 May ser iddoq il-marċ Fiorentina tal-Maġġur Anthony Aquilina.